Madwar 110 persuna spiċċaw fil-periklu bejn sema u ilma f'territorju Malti fis-sigħat bikrin tas-Sibt filgħodu. Tant ħabbar mill-organizzazzjoni Alarm Phone kif ġie spjegat li l-immigranti kienu diġà ilhom ma' 30 siegħa jsejħu għall-għajnuna abbord dingi wara li ħarbu mill-Libja. Kelliema għal Alarm Phone stqarrew illi informaw lil Forzi Armati ta' Malta kemm permezz ta' email kif ukoll permezz ta' telefon u aġġornaw lil AFM tal-inqas 8 darbiet dwar il-moviment tad-dingi. L-Armata min-naħa tagħha ma ħarġet ebda stqarrija. Jidher illi l-Forzi Armati ta' Malta ikkonfermaw magħhom permezz ta' telefonata li taw il-pożizzjoni tal-immigranti li tanker taż-żejt Gunexli illi kien jinsab 20 mil nautiku l-bogħod mid-dingi. Dan fil-waqt illi Alarm Phone spjegaw illi l-AFM talbuhom sabiex jikkomunikaw mal-persuni abbord id-dingi biex b'xi mod jagħmlu xi sinjali bid-dawl sabiex it-tanker isibhom. Susekwentament għall-ħabta tal-5 ta' filgħodu l-AFM ikkonfermaw illi l-vapur kien sab lill-immigranti. Madankollu Alarm Phone saħħu illi wara sagħtejn il-Forzi Armati ta' Malta spjegawlhom illi t-tanker baqa' sejjer mingħajr ma salva lill-immigranti. U bla ma natat raġuni valida għal dan l-aġir. Abbord id-dingi qed jiġi rapportat li hemm numru ta' tfal u jinsabu fi stat ta' disprament. Intant ġie rrapportat ukoll li hemm dgħajsa oħra b'49 immigranti abbord fit-territorju Malti. Madankollu Alarm Phone qed jallegaw li l-Forzi Armati ta' Malta mhux jirrispondu għat-talbiet ta' għajnuna. Ma saħħu li Malta hija responsabbli għas-salvataġġ ta' dawn il-persuni għaliex jinsabu fil-periklu fi bħra Maltin. L-aħħar kuntatt magħhom ikun għall-ħabta ta' nofsinhar. Fl-ewwel xahrejn ta' din is-sena f'pajjiżna kienu daħlu aktar minn 1000 immigrant, għalkemm iċ-ċifra taf tkun saħansitra akbar.